Nilqakom lura panel totalment ġdid nilqa' magħna lil Philip von Brockdorf li huwa kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Charles Miceli, Chairperson Alleanza kontra l-Faqar u Anna Borġ Direttur taċ-Ċentru għall-Istudji dwar ix-xogħol. Ibqgħu hemm tmorrux toqgħdu issa se nitkellmu dwar il-pagi, jiġifieri xi ħaġa li żgur tinteressakom u tolqodkom fil-laħam il-ħaj. Mela, se nibdax ġimgħa l-oħra rajt front page fuq il-Times u laqtit li għajna ħafna għaliex dina qed tgħid illi hawn Malta il-ħaddiema nisa u l-ħaddiema raġil qed nitkellmu hawnhekk fuq tnejn mara u raġel li jagħmlu l-istess xogħol. Minkejja li jagħmlu l-istess xogħol in-nisa jitħallsu 11% anqas. Jiġifieri jiena għamilt ftit somom, jiġifieri jekk f'xahar għandek paga ta' 1500 u r-raġel qed jieħu 1500, mara qed jieħu 165 euro inqas fix-xahar. Jiġifieri prattikament f'sena qed taħdem sitt ġimgħat b'xejn mara. Iżda interessanti wkoll meta tidħol iktar f'din l-istatistika hija li sejr il-lura, ġifieri dan il-gap kien inqas u x'hekk. Saftit ilu konna it-tieni l-aħjar pajjiż fl-Ewropa. Issa qegħdin id-disa. Issa ir-rata kienet 4.5% l-gap bejn nisa u l-irġiel, ġifieri kien gap pjuttost żgħir. Issa tela għal iktar minn 10.6%. Jiġifieri żdiet il-gap bejn nisa u l-irġiel. U allura hemmhekk wieħed jista' jgħid li morna lura fejn jidħol. Din hija inugwaljanza li x'inti jekk inti għandek tnejn min-nies bl-istess edukazzjoni qed jagħmlu l-istess xogħol għaliex inti għandek il-mara tagħtiha inqas. U dik qed nistaqsik għaliex qed tiġri din u għaliex f'daqqa waħda m'din iż-żieda x'diġrat fi żmien qasir. Fil-verità għal ħafna snin għaliex jekk tara fejn tidħol l-ugwaljanza tan-nisa u l-irġiel f'Malta meta tara ħafna mit-tables fejn pereżempju in-nisa u x-xogħol f'Malta, in-nisa fil-bordijiet f'Malta, aħna dejjem niġu lej l-aħħar. Jiġifieri kien ftit anomalija kif imbagħad fejn tidħol il-wage gap konna daqshekk tajjeb. Jiġifieri jiena kon dejjem ngħid imma għaliex f'kollox forsi mhux sejrin daqshekk tajjeb u f'din sejrin tajjeb. U fil-fatt saret reviżjoni u s-sitwazzjoni qed turi wkoll li m'aħniex daqshekk tajjeb. Ir-raġunijiet għaliex huma diversi u mhux faċli li forsi f'sentenza waħda tgħid x'inhuma. Jiġifieri hemm ċertament element ta' diskriminazzjoni għalkemm għandna l-liġijiet aħna f'posthom. Xorta, speċjalment fis-settur privat, tibqa' ħafna privatezza, jiġifieri dak li jkun ma jkunx jaf kemm qed jaqla sieħbu jew il-kollega tiegħek li qed tagħmel l-istess xogħol. Jiġifieri il-ħaddiem m'għandux dritt ikun fejn hemm collective agreement, jiġifieri fejn għandek. Hemmhekk kulħadd ikun jaf x'għandu xiex. Suppost. Però il-ħaddiem m'għandux dritt jgħid isma' jiena qed nagħmel l-istess xogħol ta' Charles. M'għandix dritt jinimu fuq l-employer tiegħek. Jiena ma jidhirlix lill-liġi tagħtik dak id-dritt. Anqas ma. Mandat tiegħu jekk ma ttieħx kif nagħmlu biex ittieħ għax inkella. Ma sorry, tal jiġri aħna qegħdin fl-istess kategorija. U ma mbagħad minn taħt lilek iduk xi ħaġa differenti. Għaliex imbagħad pereżempju hemm l-issue ta' kemm nagħtu perks. Anki tidħol ukoll ma' żmien jiġifieri jekk inħarsu r-riċerka naraw li fil-bidu jkunu n-nisa u l-irġiel jkunu bejn wieħed ieħor jingħataw l-istess paga. Ma' żmien imma mbagħad iktar kemm jgħaddi żmien il-gap tikber, jiġifieri hemm elementi nafu marbutin pereżempju għaliex il-mara ma taħdimx b'mod kontinwu kif jaħdem ir-raġel. Kull wilt li kollha jikkontribwixxi biex ikollha l-gap għaliex inti f'dak il-periodu. Ikolla career break. Ekku, kull career break nistgħu nispjegaw parti minnu għaliex ikun hemm il-wage gap. Hemm min jargumenta wkoll li n-nisa pereżempju meta jkunu qegħdin jiddiskutu fil-bidu l-paga jaċċettaw iktar faċli fil-waqt li l-irġiel donhom jiġġieldu iktar. U anki l-fatt li n-nisa m'għandhomx karriera kontinwa allura l-employer ħafna drabi jekk ħajinvesti pereżempju f'xi ħadd ħajja training ħajinvesti fir-raġel għaliex forsi l-mara l-karriera tagħha ma tkunx daqshekk kontinwa. Jiġifieri hemm partijiet minnhom għandna spjega, però jibqa' parti li mhix spjegabbli u dik il-parti hija diskriminazzjoni. Ħana mill-lek argument bil-kontest, argument employer. Għaliex għandi nħallas li Will Charles list, skuza qed nuża lilek Charles. Għaliex għandu jħallas li Will Charles l-istess, mentri forsi jiena għandi iktar suq, ġifieri hemm employer soħra jridu jieħduni mingħand dan l-employer biex immur naħdem magħhom. U forsi Charles m'għandux dak is-suq.
Allora lì jagħmel sforz biex iżomnihem, jew lil-ċars bil-kontra. Għaliex hija diskriminatorja jekk aħna qed nagħmlu l-istess xogħol. Suppost nitħallsu bl-istess mod għall-valur aħna hemm żewġ liġijiet hemm work of equal speċi li inti titħallas għall-istess xogħol u work of equal value, ġifieri anki jekk mhux qed nagħmlu eżatt l-istess ħaġa ma jekk qed nipproduċu b'wieħed ieħor l-istess ħaġa li tikkontribwixxi għall-kumpanija rridu nitħallsu l-istess. Ġifieri għaliex proprju hija diskriminatorja, inti m'għandekx tiddiskrimina jekk inħarsu lejn Malta l-iktar pereżempju ammont ta' gradwati, ġifieri huma nisa, allura iktar hemm ċans li inti kollok tfajlitu nisa li għandhom edukazzjoni aħjar, allura semaj inti jekk għandek edukazzjoni aħjar forsi. Issa mbagħad dejjem tidħol imma l-issu ta' forsi esperjenza u hemmhekk terġa' il-career break tista' taffettwa. U jibqa' wkoll l-idea li f'ħafna employers, f'moħħ ħafna employers, qisna naraw ir-raġel għadna naraw il-breadwinner. Allura forsi anki hemm it-tendenza li nħallsu iktar. U l-mara ngħidu iva dik issa jkollha r-raġel u l-paga tagħha hija addizzjonali għal tar-raġel. U allura li ħażin ovvjament, imma hija ġustizzja wkoll għaliex fl-aħħar qed insibu li n-nisa iktar hemm ċans iktar kemm jikbru ħajkunu foqra għax di taffettwalhom il-pensjoni, taffettwa l-inkam anki tal-familja, per eżempju, speċjalment fejn għandek single mothers inti jekk qegħdin niddiskriminaw kontra tagħhom, qegħdin inżidu l-faqar fil-pajjiż. Mhux ċajta taħdem f'sena, siġġimat f'xejn, dik hija fil-prattika. Mela, naqilbu s-suġġett il-paga minima. Charles, inaqattu 16 il-NGO, naf Caritas, intom l-Alleanza kontra l-Faqar, insomma, nistgħu nsemmu. Nistgħu ħafna. Paolo Frier, Midlamadda u l-insomma. Ekk, u ħriġtu b'proposta konkreta. Il-paga minima għandha tiżdied bi 3.5% din is-sena, is-sena d-dieħla u s-sena ta' wara, tliet snin konsekuttivi biex tiżdied b'10 fil-mija. Mela ħaġa, minn kif wasaltu għal din il-figura? L-ewwel ħaġa nixtieq ngħid kontra l-isem tal-programm mhux għax importanti. Aħna importanti ħafna jiġifieri. U għalhekk jismu hekk il-programm. Kull min jgħidlek mhux għax importanti kien qed jgħidlek hekk għax importanti ħafna. Dejna naraw lin-nies li qegħdin fuq il-minimum wage huma nies li qegħdin fil-faċċa disfel tas-soċjetà. F'dawn l-aħħar 25 ma nafx 30 sena kemm ilha il-minimum wage. Żidet biss bil-kola li mhi s-sieda ma tal-li tal-ħajja. Hija inflazzjoni ġifieri bħala purchasing power jibqa' l-istess, jif hekk kont tixtri daqs ma tixtriq. Anzi jekk mhux inqas għax imbagħad hemm proposta oħra fuq ir-reviżjoni tal-kola. Max aħna qegħdin ngħidu li l-kola ma tirriflettix eżattament l-inflazzjoni reali. Il-kola tirrifletti kemm ulit il-ħajja s-sena ta' qabel ibda biex. Ma tilqalekx għall-ġejn. L-ewwel ħaġa blura, it-tieni ħaġa aħna tkellimna wkoll ma' xi ekonomisti, ħadmu fuq l-istudju tal-Caritas dak il-brackets żewġ adult u żewġ tfal adult u żewġ tfal u żewġ pensjonanti. U sabu li hemmhekk l-inflazzjoni hija ħafna iktar mill-leverage, ġifieri kienet xi 6 or 7%, meta l-leverage qed ngħidu li hija xi 1%. Ġifieri n-nies li huma fuq il-minimum wage qegħdin dejjem jaqgħu lura u aħna ħassejna li bħalissa l-pajjiż l-ekonomija sejra tajjeb, allura huwa l-waqt li jolew il-pagi minimi. Ġifieri jekk mhux issa meta. Ekku, fil-fatt proprju l-istess argument li għamilt inti għamlu wkoll il-kap tal-Partit. Eżattament. Nazzjonista ħa naraw klip mill-programm disset fejn għamel proprju dan l-statement. Għajin jgħat naqbel illi din għanda sir, jekk verament irridu nkunu b'kuxjenza soċjali, il-paga minima wasal iż-żmien illi nibdew inżiduha. Qegħdin 3.5% fuq medda ta' 3 snin titlal 10%. Qed ngħidu wis, qed ngħidu ħaġa eżaġerata jekk suppost l-ekonomija hija b'saħħitha, mela meta trita iżida. Ekku. Però effetti fuq l-ekonomija hemm. U x'hekk? Żgur li hemm effetti hemm. L-għu għetta jibin nkunu nafu kemm hemm nies jgħalaw paga minima. M'għandix iċ-ċifra eżatta. Bej 3 or 4,000. Dak huma full time, meta tqisu mbagħad. Hemm xi 18,000 part time. Kollox hemm 18,000. Ħażina. Kollox 18,000, 3,000 xi ħaġa. Bej 3 or 4,000. Full time u l-oħrajn xi 15,000 part time. Ġifieri mbagħad għandek faxxa mbagħad ta' iktar impjegati li qalaw viċin il-paga minima. Ġifieri ma nistgħux ignoraw lilhom ukoll.
Eċekku, mistoqsija li għamil fil-bidu fuq għaxan domma kontu ġarret, jek jennaqla l-lum 10% iktar mil-paga minima. U se tolla l-paga minima b-10%, għarri jħan ibqa fuq il-paga minima. Bla dubju ta' xej, il-membri tal-unions ewlenin f'Malta, zgur se jamlu pressjoni biex jisira ġustament fil-collective agreement ħalli l-relativita bej dak li għal inqas u l-ola ma tintilifx. U l-effett mill-atta kompetizzjoni hija iktar minħabba dik. Jiġifieri li tinbidel ikollha tiġi aġġustata mill-ġdid ir-relattività biex inżamm kif inhi. U allura hemmhekk toħloq pressjoni fuq jiġifieri kompetizzjoni, jiġifieri azjenda li għandha collective agreement ikollha bżonn allura aġġustament mill-ġdid, u hemmhekk iżid ispejjeż tagħmel aktar diffiċli biex dik l-azjenda tkun kompetittiva. Jiġifieri l-argument li jżdiedu il-minimum wage earners per se fl-opinjoni tiegħi m'għandux jeffett daqstant il-kompetizzjoni. Il-kompetizzjoni tiġi effettwata jekk biex tinżamm ir-relattività li hemm eżistenti fil-collective agreements issir dal-aġġustament. Ripple effect speċi. Aħna qegħdin mhux qegħdin ngħidu li jiżdied 3.5 kulħadd. Il-minimum. Minu fuq biex tinżamm ir-relattività mhux jiżdied 3.5 imbagħad, jiġifieri jekk il 3.5 tiġi 4 euros, ovvjament ħadd titla' il fuq. Imma jekk ma ħadd tlar fuq id-distak meta jkun kbir, smajna li hemm min għandu jien naf 100,000. Min għandu 100,000 il-4 euros ġifieri mbagħad. Issa il-unions fejn il-unions il-ftehim kollettiv kważi ma jesistux pagi minimi. Aħna tkellimna mal-unions u dak hi wieħed mill-affarijiet li qalulna li fejn il-ftehim kollettiv il-minimum wage hija kważi ma teżistix. Il-ġeneral Kazzuni qalulna point blank li huma m'għandhom l-ħadd fil-kotba tagħhom bil-minimum wage. Dak huwa probablement veru, ma xorta jkun hemm bżonn ta' aġġustament biex tinżamm ir-relattività bejn lanqas pagi li hemm fil-collective agreement u l-ogħla pagi. Ġifieri dak wieħed iżhom u dimajneh. Fl-opinjoni tiegħi nistgħu nagħmlu jkun hemm soluzzjoni oħra li mhux iżżid il-minimum wage kif qed tiġi propost, imma li jsir arranġament tramite l-MCSD, ġifieri jkun hemm diskussjoni fiħdan bej il-partner soċjali biex tinstab soluzzjoni li ma teffettwax ir-relattività tal-collective agreements. Jiena fl-opinjoni tiegħi dik it-triq qiegħdu jmorru. Issa kif ukoll kif kif jiena ma nistax intik id-dettalji, però ċertament naħseb dik hija soluzzjoni li ma teffettwax ir-relattività u allura tgħin dawk il-minimum wage earners biex huma jkollu jkollhom żidiet fil-pagi. Mingħajr ma teffettwa però ir-relattività. Dik għandha tsir soluzzjoni fiħdan l-MCSD. Fl-opinjoni tiegħi. Naturalment, soluzzjoni bħal dik tirrikjedi konsultazzjoni, ovvjament tirrikjedi wkoll preparazzjoni fid-dettall ta' kif wieħed jista' jaħdem soluzzjoni li ma tiffettwax ir-relattività fil-pagi. Dik għandha tkun is-soluzzjoni. Jiġifieri li jiena naqbel li għandhom jkunhom żieda il-minimum wage. Naħseb ma wħadd ma jaqbilx ma tilb il-minimum wage. Għax hija ovvja, jiġifieri Charles semma r-rapport tal-Caritas, jiġifieri fejn tissemma minimum budget, jiġifieri li koppja b'żewġ tfal għandna bżonn biex tgħix. Jiġifieri dik fil-ċifra tal-Caritas hija ta' 11,500. Ġifieri preċiż, ġifieri 11,446 euro fis-sena. Issa dik fl-opinjoni tiegħi hija relativament baxxa. Għax meta tqis jiġifieri anke fluf l-istatistika uffiċjali tal-Statistics on Income and Living Conditions, il-budget minimum li għandek bżonn familja terba, ġifieri żewġ koppja ta' missieru mara, missieru u mara, ovvjament u żewġ tfal, hemm bżonn ta' mhux inqas minn 17,000 euro fis-sena. Biex tgħix mod diċenti, inkella taqaf jekk m'għandix dak l-ammont dik il-familja, tissejjaħ kollha faqar relattiv. U mhux domanda kważi 70,000. This is an official statistic. 70,000. Kważi 70,000. This is an official statistic. 69,000 qed jgħixu jiġifieri wara li jekk naraw. Daw jaħdmu. Daw li għandhom tħu. Il-familji b'mod ġenerali, iva, għandek kważi 70,000 li meta tara il-median at 60% u wara li tgħaddilhom is-social transfers kollha, għandna madwar 70,000, 69,000 biex nkunu eżatt, familja li qegħdin jgħixu at risk of poverty. Ġifieri, jekk inti aħna qegħdin nieħdu kalkolu li hemm madwar 5% li ħajjieħdu din l-inkriż għaliex jien għamilt ftit riċerka u bewħet wieħor hemm kalkolu ta' 5%. Ħanħallu ħafna eluf barra, jiġifieri din mhix is-soluzzjoni aħħarija, imma ovvjament. Aħna fil-dokument li ħriġna ma nafx jekk rajtuhx.
ednija ċaraw tonda, di miex il-soluzjoni għal-kollox imma jabbas il-qoddim. Ekko, jabbidu, tarġa, daħseb, soluzjoni għal-għalaw minimum wage. Għabel maċċaż, l-ewwel pass, imma ma tistax imbagħad tinjora fatturi oħra importanti biex inti żżid il-paga ta' familja ġifieri ta' erba, ġifieri koppja u żewġ tfal. Qed insemmu l-Ewropa la reference point. Għaliex żgur li għandhom bżonn ta' ġifieri daw biex jgħixu mod deċenti jekk ma jkollhomx għajnuna soċjali mhux biżżejjed biex ilaħħu mal-ħajja. Hemm bżonn allura li dawna u li tissemma wkoll fil-silk aw statistics on income and living conditions, dawk il-familja għandhom intensità ta' xogħol, ġifieri li jaħdmu iktar sigħat ta' xogħol, iktar qegħdin aħjar. Allora hemmhekk għandna nimxu, ġifieri lej soluzzjonijiet bħalma ddaħlu anke reċentement u matul dal-ħar snin bi proposta wkoll tal-UHM illi jkun hemm an active labor market policy. Ġifieri allura li ngħinu tramite l-in-work benefits, ovvjament inkoraġixxu iktar nisa biex jitlu fid-dinja x'axxol biex inżidu allura t-tul tal-familji. Però dik qed tikkreja fl-istess ħin ġifieri fil-waqt li jiena naqbel li kienu miżuri tajbin ħafna l-in-work benefits u biex in-nies jgħaddu milli jkunu fuq il-benefits għad-dinja attiva tax-xogħol. Fil-verità qed naraw gap tiżdied bejn dawk li huma li qed jirnexxielhom jidħlu fil-labor market għaliex inti jekk inti qabel kont fuq benefits u qed tidħol fis-suq tax-xogħol, pereżempju li inti għandek it-tapering tal-benefits tibqa' tieħu l-benefiċċji u taqla l-paga, għandek somma addizzjonali skont kemm għandek tfal. Jiġifieri b'xi mod min qed jirnexxielu jidħol fid-dinja tax-xogħol għaddej. Allura qed jiżdied l-iktar il-faqar għandek dawk li ħarġu mid-dinja tax-xogħol u martirati u hemmhekk il-faqar żdied b'60% minn għandu 65 plus, jiġifieri x'inti tagħmel il-kalkolu żdied ħafna l-faqar tagħhom. U min mhux qed jirnexxielu jidħol fid-dinja tax-xogħol. Inti jibqalek cohort żgħar ta' nies, pereżempju minn għandek nies bi problemi ta' mental health, addiction problems, nies li missew mal-ħabs, pereżempju, dawk diffiċli ħafna li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Allura dawk la qegħdin jieħdu minn dawn l-in-work benefits u mill-ħafna miżuri tajbin tal-ngħid li kien hemm, allura dawk qed jiftaqru wkoll, jiġifieri f'dan il-każ iżjida tal-minimum wage ukoll ma taffetwahomx. Taffetwa. Kif qed norbtu issa daħlet l-idea li pereżempju f'ta' disabilità minimum ta' benefiċċju ikun ibbażat fuq il-minimum wage. Diġà għedek illum. Ġifieri, jekk il-minimum wage sola, ovvjament daw jsir ġustament biex jolla magħhom. Tolla l-ispiża tal-gvern ukoll, Charles. Iva, imma fil-budget, fil-diskors tal-budget, edna l-ġid nazzjonali sena għaddiet stiet 15%. Għadha ġid fejn qed imur. Għadha qegħdin ngħidu dan il-ġid għandu jinqasam ġustizzja bejn kulħadd. Mhux sewwa li min ikollu bank ta' ktieb tal-bank oħxon daqshekk. U min laqas għandu biex jkoll mur dal-Papa Franġisku, dak li ngħidu aħna l-ġid inqasam bejn kulħadd. Wieħed però mbagħad trid joqgħod attent li rrid dejjem il-minimum wage, id-differenza bejn il-minimum wage u l-benefits tkun sostanzjali biżejjed biex dak li jkun tħajru li jidħol fid-dinja tax-xogħol. Ġifieri fil-waqt li naqbel jiena li ħattella wkoll imma dejjem irridu nżommu distak għaliex inkella dak li jkun jgħidlek mhijiex worth it li jiena nidħol fid-dinja. Aħna qegħdin ngħidu li n-nies b'diżabilità li ma jistgħux jitlu fid-dinja tax-xogħol u semmi ma nafx x'index u jiena m'iniex ekonomiku laqas jiena espert dal-affarijiet, imma il-Ministru semmih hemm dan din ir-riga li min jaqa' taħta li ma jistax jidħol fid-dinja tax-xogħol jiena ta' minimum wage. Issa l-minimum wage jiena tqajt ma' weddin il-ġimgħa, sorry, il-benefiċċji tal-disabilità għalli kelli ndaħħal ieħor miegħi għax minħabba l-kera jiena ma nistax ngħix għalli tlibt il-profatezza kollha. Jiġifieri dawn in-nies aħna qegħdin jiżlu jisfi. Ħabba l-għoli fil-prezzijiet tal-kera wkoll, jiġifieri mhix realtà ta' żatt. Imma kera t-tola, realtà li qed niffaċċjaw. L-ewwel semmejt fil-fatt il-paga medja f'Malta għal dawk li għandu collective agreement hija ta' 17,000 euro. Mhix ħażin ovvjament għandek min għandu inqas u għandek u għandu iktar ġifieri ħanru ċara. Għalhekk medja. Però qiegħed nagħmluha ċara wkoll illi illum in-numru ta' nies, in-numru ta' ħaddiema li mhumiex trade union qed jikber. Jekk kuntratt individwali. Appuntu, jiġifieri r-riskju li daw ikollhom paga minima jew viġini paga minima hija akbar. Għadha importanti l-ewwel semmejt soluzzjoni tramite il-dialogu soċjali, jiġifieri fost is-sħab soċjali.
Emmek għandu tkun soluzzjoni, ġifieri li aktar ħaddiema jitlu f-trade unions biex ikunu protetti wkoll wara dik ukoll tejbilhom il-sitwazzjoni tagħhom vis-a-vi il-kondizzjoni tax-xogħol. Imma mbagħad wara dodu attenti wkoll, jiġri hekk se nollu l-pagamin imma aħna ovvjament naraw influss illum mhux ħażin, anzi naħseb huwa pjuttost kbir, ta' ħaddiema ġej minn barra. Ġifieri llum għandna kważi 31,000 ħaddiema li qed jaħdmu f'majjiża li huma mhux Maltin, ġifieri ġej minn barra. Jina nantiċi bħada. Bla permess, l-na fubi. Ivara, naturalment, ju għem minnom bla permess u kol. Ma nafux kem, ma nasib mux xie numru zaħi laqqas. Issa, ovvijament, xie li t-tendenza, naħseb t-tendenza t-kompli biex jizdidu daw n-nis li jġu minn barra u jaħdmu f-Malta. Iġri, nodu attenti li jumbat, li anke kem jissu l-paga minima, ma mbox nipqaw nattiraw iktar nħaddima minn barra li jaċċettaw kondizjoniet inferjuri minn Malta. Noħolqu black market, jista' jkun il-konsekwenza. Żewġ punti. L-ewwel ħaġa mhi soluzzjoni għal kollox u ngħid ukoll fejn soluzzjoni għal kollox. Fejn il-ftehim kollettiv, pereżempju, il-management iġib ħaddiema oħrajn minn tal-partikolar jew xi jismu minn xi aġenzija. Jiena għandi 10 euro s-sija u daqiegħed b'ħamsa. Jiġifieri jiena impjegat direttament ma' din l-kumpanija u da mhuwiex. Subcontracting. Subcontracting, ġifieri dawn l-affarijiet wieħed irid imbagħad joqta' sa ħafna ta' trade unions imbagħad. Però minn hekk. Però daw ħafna drabba ma jkollnox trade union. Għalhekk jiġifieri irridu noqgħdu attenti li ma jsirux dawn l-affarijiet. Barra minn hekk jekk il-numru ta' barranin qegħdin jiġu qegħdin isibu jaħdmu, nara x'ekonomija qed tikber, kieku mhux hemm mhux qed tikber, kieku dawn ma jiġux jiġifieri jmorru jinnaf x'imkien ieħor fejn biex kemm mhux qed tikber. Issa, però joħolqu pressjoni fuq il-pagi tal-Maltin. Mhux qed joħolqu pressjoni, dik il-punt tiegħi. Fost il-pagi ġifieri tal-baxxi ma hemmx pressjoni. Kien hemm xi ħaġa fil-gazzetti llum fuq għadi fil-fatt, li l-fatt li qed jiġu iktar nies minn barra mhix qed toħloq pressjoni biex il-pagi baxxi ma jiżdidux. Għax inti għandek supply kontinu ta' nies ġej minn barra. Allura m'hemmx pressjoni fuq pagi baxxi ġifieri biex jiżdiedu. Biex jiżdiedu. Sewa, l-istess ħaġa ftehdu għarid, qed niftehmu ngħidu l-istess. Però allura aħna qegħdin ngħidu li mhux qed ngħidu għax ikun Malti jew ikun ma nafx ix, Spanjol jew Taljan, il-paga minima tola għal kulħadd. Issa, wans li se tkun infurzata wkoll. Mhux hekk, ifhimni. Għabat il-diskors, per eżempju, fuq il-living wage. Aħna favur il-living wage, imma miex volontarja trid tkun bliġi. Għax allura nagħmlu living wage, ngħidu living wage hija 100 euro s-sija. Minn dejt jagħmel, ma jagħmilx. Mhux ikun qed qubina nfusna. Fatt l-Ingilterra dom kif daħlu issa minn Ottubru. Imma il-living wage daħlu uffiċjalment l-Ingilterra mhijiex il-living wage uffiċjali. Hemm living wage li ħareġ għall-gvern imbagħad hemm studji separati li hija ogħla. Imma għal dawk li għandhom 25 u aktar minn Ottubru ta' din is-sena. Issa hemm tista' sejħilha forsi isem ieħor għal minn hija. Imma living wage li hija mandatorja, il-gvern Ingliż qabad ir-riskju tal-povertà 60%. U għamilha 60% biex in-nies ma jidrux li huma f'qar, jiġifieri naqbdu il-minimum nerġgħu tar-riskju tal-faqar, il-nija tal-faqar. Untu hom dik, alla mhux titqubina nfusna qegħdin. Aħna rridu li jekk hawn il-ġid, il-ġid jaqsam bejn kulħadd. Ċar, l-aħħar mistoqsiex argument li hu. Jekk qed itolli l-pagi, tolli l-ispejjeż, tolli l-ħajja. Le. Allura mhux ikkubriku allura bad minn qiegħed fil- Il-ħajja tuħola u minn għal-mollet il-minimum wage. Il-Caritas fil-studju taħħom meta qablu 2010-2016 li kelbis uħola 16%. Il-gvern ta' 50 miljon beneficju fil-dawl u l-ilma biex jinżlu għant il-konsumaturs u għed li xraħas, marħas xejn. Iġifiri, il-ħajja tuħola xorta, iġifiri, aħna dikx argumenti jħor issa, jekk se ħallu suq isuq, jekk ħajkun hemm xi tip ta' regolazzjoni. Il-kera l-istess. Ekku, l-axħar kumment. Jena għatma najt ħallu suq ġifiri, ċertament zgur bux jena, pero il-fat jibba li kif qed jgħid Charles, jekk nollu biss il-paga minima, as such, jien ma ħsibx li taffettu daqshekk il-kompetitività u tolli l-ħajja daqstant. Però l-impatt negattiv mhux dik, l-impatt negattiv hija kif qatt qabel. Il-relattiv tagħha tal-pagi. U hemmhekk allura jorgħu l-ispejjeż u l-pagi ġifieri għall-intrapriżi kulħadd. U allura hemmhekk tfisser ukoll ogħla fil-ħajja. Se jkolli nagħlaqgħu, Dottor Anna Borg, grazzi ħafna li kont magħna, grazzi ħafna Charles, grazzi Dottor Von Brockdorf. Jiena nkun magħkom bħallum ġimgħa.
fl-10 ta' bil-lejl, repetizzjoni ta' dan il-programm għadha fil-ħodu kun nhar ta' ġimgħa fil-ħodu fit 28 ta' fil-ħodu u s-sibt wara nofsinhar fis-satajn u kwart ta' wara nofsinhar. Ikun online ukoll fuq il-paġna tal-Facebook tagħna facebook.com/jimpurtani fejn intom ukoll tistgħu titħlu, tikkummentaw u tipparteċipaw fid-diskussjonijiet illi jkollna hawnhekk. Il-lejl tajjeb.